naħseb ħadd ma jieħu pjaċir li jkollu ħabib, samt kollox miegħu tifkiriet, ħsibijiet, idejat u anke xi sigreti u dan il-ħabib jiġġaħbinak, iva jitradik. Kristu ma kellux wieħed minn dawn, imma 12 l-apostlu li kien isejħilhom ħbieb li xi darba jew oħra għamlu hekk. Imma fil-mument l-aktar jibes insibu lil tnejn minnhom li sfaċċatament tradewh u ċaħduh. Insibu lil Ġuda li dan forsi għax ma femx sew x'kienet is-saltna Talna li Ġesu kien qed jibni, ibih lil Ġesu ħabibu għal 30 biċċa tal-fidda. Fl-Evanġelju ta' San Ġwan insibu ċaru tont li Ġesu bħala Alla kien jaf minn qabel li dan kien ser jitradih, imma Ġesu qatt ma trattaħ differenti, jew kien jobgħodu jew jirrabja miegħu, le, kien iqisu bħall-oħrajn. Biex taxxaq Ġuda mbagħad nafu li taħ f'idejn il-lut bewsa li suppost turi l-imħabba, imma ovvjament bli ġara aktar turi l-qalb jibsa kiesħa u bla emozzjoni ta' Ġuda. Imma dan il-ġest fl-Evanġelju ta' San Mattew, Ġesu kif jirrispondi? Lil Ġuda jasal biex jindirizzah bħala ħabib. Iva, Ġesu lil Ġuda baqa' jħobbu, baqa' jistmaħ ta' ħabib, għax Ġesu veru ma jħobbx il-ħażen, anzi jobgħodu. Imma lil min jagħmlu lil midneb jibqa' jħobbu. Hawnhekk x'naraw? Naraw lil Alla b'qalb mimlija mħabba u tenerezza b'idejja miftuħa għal kull persuna hi min hi. Alla volja nonqsuh u nweġġuh bid-dnub tagħna lesta li tilqana. Mhux ta' b'xejn li San Ġorġ Preka kien jgħallem li ħadd ma jista' jsalva ruħu mingħajr il-vera devozzjoni lejn il-qalb ta' Ġesu. Għax jaraf li jagħmel x'jagħmel, Alla jibqa' jħobbu u jaħfirlu. Kull ma jixtieq biex jaħfrilna bħalma jgħidilna San Ġorġ u anke ngħiduha wkoll fil-missierna li rridu naħfru lill-oħrajn. Forsi ngħidu, imma Ġuda x'fettillu jagħmel hekk? Veru kien bieret biex jibdel lil Ġesu għal xi ftit flus. Imma jien naħseb ukoll nagħmel bħal Ġuda nibdel lil Ġesu. Min jaf kemm iltqajna ma' minnu fil-bżonn u forsi bi skuża jew oħra bqajna għaddejjin. Min jaf kemm tlifna l-quddiesa tal-ħadd għax bqajna reqdin jew għax ħriġna jew kellna xi biċċa xogħol li rridu nlestu biex nistudjaw jew għax irridu mmorru l-ġim, nimxu jew noħroġ lil-kelb u llum ukoll għax ma rridx nimrad ma mmorrux. Iva jien Ġuda wkoll. Imma huwa ta' solliefa għalija li lil Ġuda Ġesu indirizzah bħala ħabib. Għax għalkemm niksirlu qalbu bħalma jikteb il-fundatur fil-ktib tiegħu il-Benedikta, Alla ħabna u għalhekk tagħna lil Ġesu permezz ta' Marija biex jagħtina l-ħajja ta' dejjem. San Ġorġ Preka kien jgħallem ukoll li l-bniedem il-ħanin ibagħti hu biex ma jħallix lil min ibagħti. U dan ifakkarni ħafna x'għamel Ġesu, il-bniedem il-perfett kif ukoll Alla. Pietru lil Ġesu ċaħdu, mhux darba tafx imma 3 darbiet. Kif qallu Ġesu stess fl-aħħar ċena. San Luqa jgħidilna li kif appena nstema' s-serduq jidden, Ġesu li kien qed jiġi interrogat fil-palazz tal-Qassis il-Kbir, dar u ħares lejn Pietru. Ġesu li kien qed ibati mentalment, itaffi t-tbatija ta' Pietru bħarsa li tant daħlet fil-qalb ta' Pietru li konvertietu. Din il-ħarsa tant penetranti li iva ġabetu f'siktu u bidlitu lil Pietru. Ħarsa li qaltlu, smajthom kollha ċ-ċaħdiet tiegħek mimlija ħalf, alla volja jinqiegħed il-bogħod minnek u hawn imbagħti għalik. Mhux ta' b'xejn meta Kristu qam mill-mew u staqsa lil Pietru jekk iħobbux jew le, Pietru wieġeb forsi ftit nervuż. Mulej, int taf kollox. Ġesu ta' qalb nobli mimlija tenerezza għalina l-bnedmin, jurina bħalma qal San Ġorġ Preka. Jalla jħaddam ma' sidru, niedem umru sobin u iva, jerġa' jilqa' għandu lil Pietru. Lili li bħal Pietru ngħidlu ma nafux għax bħal Pietru nibża jew nistħi nsemmih mal-oħrajn. Niddejja għax jaħsbuni dejqa
ngħid li jiena tiegħu u nxandru? Bħal Pietru, ma rridx min jitħabb bija jew jgħaddini biż-żmien. U allura nagħlaq ħalqi meta qed jgħajru lil Ġesu fl-oħrajn jew inkompli nwaqqagħhom għaċ-ċajt. Bħal Pietru, iktar faċli għalija ngħaddi kummenti bla sens tad-daħk u x'naf jien fuq Facebook milli ngħid u nikkwota u ngħix il-kliem ta' Ġesu stess. Vera, jiena dgħajfa bħal Pietru u iva niżloq bħalu. Imma żgur bħalma Ġesu laqa' lil Pietru ser jirqalili jekk jiena nibki u nuri s-soba tiegħi u l-intiema għax qalb niedma u sobiena int ma twarrabiex o Alla.